Ħbieb qegħdin sentejn il-bot mill-elezzjoni ġenerali, il-Kunsill Ġenerali li għandna llum it-tema onestà. Imdawwar bil-magna tal-partit, l-eruq tal-partit hawnhekk, dawk kollha li huma leali lejn dan il-partit. Però l-verità hi, l-onestà hi, illi aħna biss waħedna m'aħniex biżejjed biex nirbħu l-elezzjoni ġenerali. Jiena bħala żagħżugħ ma nħaris lejn in-nazzjonalist bħala l-onest u l-Laburist bħala d-diżonest. Mhux ġust li naħsbu b'dan il-mod, għaliex kull bniedem għandu l-karattru tiegħu, il-prinċipji tiegħu, il-valuri tiegħu u lest jaxal għal ġudizzju u lilin mill-opinjoni politika tiegħu. Għal daqstant però kulħadd kapaċi jagħmel il-ġudizzju tiegħu. Jekkux sejjer tajjeb dan il-gvern, jekkux sejjer ħażin. Malta tagħna l-kol għandna Prim Ministru li ma jafx jistħi. Jimmanipula l-fatti ipoġġi l-interessi tal-ftit u tal-qalba kontra l-interessi tal-ħafna li suppost qiegħed jirrappreżenta. U dan qed ngħidu mhux għax jiena deputat tal-Partit Nazzjonalista qed jgħidux min fl-aħħar elezzjoni ġenerali ivvota lill-Partit Laburista. Ħa nagħti ftit eżempji. Huwa sew illi jkollok Prim Ministru li jmur Londra jgħid irid jiġġieled il-korruzzjoni globali, però Malta ma jiġġieldx il-korruzzjoni lokali. Huwa sew li fit-tliet snin kien iktar kummissarji tal-Pulizija milli kellna skejjel ġodda. Huwa sew li tikkritika l-iskema ta' ċeduli suċċess tal-Partit Nazzjonalista meta inti bħala Partit Laburista użajta meta bnejt id-dar tiegħek. Huwa sew li kon la Pulizija li insulta lill-kollega Claudette Buttigieg, però fl-istess ħin jitpoġġa responsabbli mis-sigurtà tagħha. Huwa sew li min imexxi Kastilja jevadi t-taxxa. Huwa sew li Ministru jgħeddet biex jagħti bil-mannara jew biex ikejjel xi pulu. Min flok jara kif ħajolew il-pensjonijiet u l-istipendji taż-żgħażagħ tagħna. Huwa sew li tikkritika l-gvern preċedenti b'500 euro. Imbattati 13,000 euro lill-mara ta' Ministru. Huwa sew li jekk teħel sentenza sospiża ta' sentejn ħabs jagħtuk rigal ta' 80,000 euro tmur Brussell, però jekk inti għandek it-tfal imorru fiċ-childcare ma tibatomx l-iskola biex ma jmardux isħabhom tirċievi multa. Ir-risposta ħbib tiegħi kulħadd jafa. Dan kollu mhuwiex sew. Però b'dan kollu ma ħnisser nirbħu l-elezzjoni ġenerali, b'dan biss. Ma jfissirx li għax ħadd ieħor għamel froġa il-Partit Nazzjonalista huwa intitolat li jiggverna lil dan il-pajjiż. Però l-PN irid iwiegħed ġustizzja ma' kull min bata f'dawn il-ħames snin. Il-PN irid iwiegħed li jkun viċin in-nies. Il-PN irid jibqa' jħabbad kull bieb f'Malta u għawdex biex jispjega il-politika tiegħu. U nagħla, Sinjura President. Il-poplu jaf li l-PN fil-gvern kapaċi jmexxi l-Malta, l-aqwar matana ħbib tiegħi mhijiex il-mannara, l-aqwar matana hija l-kap Simon Busuttil għax huwa bniedem integru. Huwa bniedem integru, bniedem onest, bniedem nadif u kap aħna warajk illum iktar minn qatt qabel. Grazzi.